Kompla nieżel l-isfel il-qatt matul is-sajf hekk kif ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul Lulju il-qatt laħħaq l-4.1%, tnaqqis ta' 0.2% mix-xahar ta' qabel. Fost l-irġiel ir-rata ta' qatt kienet 3.8%, tnaqqis ta' 0.1% minn Ġunju. Filwaqt li fost in-nisa ir-rata ta' qatt laħqet l-4.6%, 0.2% inqas mir-rata reġistrata f'Ġunju. Ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ niżlet ukoll minn 9.5% f'Ġunju għal 9.1% f'Lulju. Ir-rata ta' qatt fl-etajiet l-oħra baqgħet l-istess. Iċ-ċifri tal-NSO jindikaw ukoll li tliet xhur wara li tneħħew ħafna restrizzjonijiet marbutin mal-pandemija, ir-rata tal-qatt f'pajjiżna kważi rritornata għal livelli ta' qabel l-imxija. Dan kif ir-rata ta' qatt f'Lulju kienet biss 0.5% iżjed mir-rata reġistrata fl-istess xahar is-sena ta' qabel. B'reazzjoni fuq Twitter, il-Prim Ministru Roberta Bela innota li r-rata ta' qatt f'Lulju hija 0.4% inqas mir-rata ta' qatt f'Mejju.